Ibqaw magħna. Kuraġġuża li waqaft kontra l-illa ta' żmien ħażin. Għat-twemmin ta' ġens kienet tagħtina il-wens mill-attakki ta' edewa barrani. Aħna maqudin flimkien infakru tul is-snin l-indipendenza rajt anke l-ħelsien. Tal-Maltin belt Ewropea tagħmilna kburin valuri li tħadnu ma' żminijiet li sammew lil-lulit maqudin. Tal-Maltin li tilqa' artisti kbar magħrufin inta mhix lajn tal-barranin. Inti rbaħt kull battalja matul iż-żmien. Semmeddin leħina tul is-snin bil-kuraġġ ta'